Il-festa tal-Madonna tan-Niċċa, il-Madonna ta' Loreto, festa li kienet tiġi ċelebrata fil-passat iżda llum le. Fil-gażin tal-Banda La Stella bħalissa qed tittella esibizzjoni biex tfakkar l-organizzazzjoni ta' din il-festa unika li kienet issir fil-Belt Victoria, propju fit-tarf ta' Triq Għajn Qatet, qabel taqbad in-niżla lejn ix-Xewkija. Sal-ġurnata tal-lum ħadd ma jaf eżatt id-data meta bdiet issir din il-festa, iżda l-indikazzjonijiet juru li fiha kien jagħti ir-Rużarju issir qudiesa fil-beraħ kif ukoll ħuġġieġa quddiem in-Niċċa. F'nofs is-snin 60 l-artist Awċi Wistin Camilleri kien tqabbad biex jaħdem vera ġdida tal-Madonna ta' Loreto biex issir il-festa biha peress li dik li hemm fin-Niċċa hi tal-ġebel. Il-vara li tlestiet fil-25 ta' Wissu tal-1968 ġiet tiswa 9 liri Maltin u dik is-sena stess saret l-ewwel festa biha. Il-festa kienet issir il-biċċa l-kbira ħadd qabel jew ħadd wara l-festa ta' Santa Marija, iċċelebrata fil-15 ta' Wissu u kienet titqies bħala festa tradizzjonali bil-marċi, tlilaq ta' tfal, armar fit-toroq kollha, nar tal-art u kienet popolari ħafna wkoll għan-nar tal-ajru. Lejliet il-festa il-Legion of Mary kienu jirreċtaw ir-Rużarju quddiem in-Niċċa u wara isir marġ brijus mill-banda mistiedna li kien jagħlaq bin-nar tal-art. Nar il-festa kienet issir qudiesa fil-beraħ quddiem in-Niċċa mill-isqof u wara tibda l-purċissjoni bl-istatwa tal-Madonna, ir-relikwa, il-fratelli u l-banda fost l-oħrajn. Dan kollu jinsab propju fl-eżibizzjoni fejn wieħed meta jżura jista' jara kif kienet tiġi ċelebrata. Fil-fatt tkellimna ma' Christian De Bono li spjeganna aktar dwar dan. Apart il-vara hekk insibu SPT ukoll għad kbir ta' ritratti antiki tal-lob tan-nar, kemm tal-art u kemm tal-ajru, partituri tal-marċijiet, armar, l-istatwa antika li kienet tittella fit-triq. Għandna wkoll ir-relikwa tal-Madonna u d-debjiet li kienu ingħataw lilha minn nies tal-imħawi. Barra minn hekk għandna r-riċevuti tal-Pulizija tal-permessi, tat-tiġrijiet, tal-banet, tal-armar biex jinbiħ ix-xorb, standardi. Il-wirja se tkun miftuħa mill-4 Settembru sa 2 Settembru. Ġewwa l-każin La Stella ir-4 ta' Abril. Is-snin kollha l-armar, l-armaturi tan-nar tal-art u dak kollu relatat mal-festa baqgħu jinżammu f'maħżen privat, poġġuti puliti isu l-festa ma waqfet qatt. Il-vara proċessjonali tal-Madonna tinsab meqjuma bl-akbar għożża f'residenza privata wkoll li għalkemm ilha 40 sena ma toħroġ, in-nies tal-akwati għadhom devoti kbar tagħha.